mill-età tenera ta' 5 snin sal-età xierfa ta' 60 sena. Dan il-grupp xejn ma jwaqfu milli jtella spettaklu li ma bħalu għall-udjenza żejtunija. Andre Mifsud ilu jikteb il-pantomimi ta' kull sena għal dawn l-aħħar 5 snin. Stqar li l-idea bdiet meta esprima x-xewqa li tella pantomima f'dar ta' tfal. Minnem l-idea kibret u saret aktar komunitarja. Dis-sena wkoll il-ħmidħul kollu ħajmur għal xi ħadd li huwa fil-bżonn ħanħabbruha fl-aħħar xew tagħna, jkollna preżentazzjoni qasira, ġifieri baqa' wkoll dak l-aspett isu li nixtiequ nagħmlu differenza ma fl-istess ħin nagħmluha b'mod li mhux biss nagħmlu differenza l min ħankunu qed ngħinu bidħul imma anke lin-nies li jiġu jarawna. One News tkellem ma' wħud mill-atturi kif ukoll ma' nies li jaħdmu wara l-kwinti li qalu li tul il-proċess ftit li xejn sabu tfixkil. Iżda peress li l-grupp kien akbar minn qatt qabel, sabu ruhom f'diffikultà. Raqsek biex tikkoordina kemm il-grupp ta' nies kif ukoll ħafna letajiet isek tadatta letajiet żgħar letajiet kbar, aħna ħadd minnha mużeffin, jiġifieri nippruvaw nagħmlu li nistgħu, imma mill-bqija ndeħu mexxejna tajjeb naħseb. Kostumi kbar u kostumi żgħar. L-kostumista Joanne Mifsud saħqet li kull kostum ħamin tal-inqas ġimgħa u dan huwa evidenti mill-kostumi estravaganti u numerużi tad-dama. Kenna iżjed tfal involuti, allura kemm kostumi ridna nagħmlu iżjed kostumi għat-tfal. Għall-atturi dejjem minn sena l-oħra dejjem nagħmlu xi ħaġa ġdida u ma jonqos id-dejn li dejjem tkun trid kostumi ġodda u nippruvaw nużaw naqra fantażija, immaġinazzjoni biex nagħmlu kostumi naqra mhux tas-soltu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.